ħamorru sal-istoria tiegħek ta' Dun George Preka li mbagħad għamilni San George Preka. L-istoria tiegħek tippreċedi anke twelid tiegħek. Iva. Ma qabel ma mama żewġet, qed nitkellmu qabel 1948, kienet tgħix ma' tziju ma' Dunanġ, dalli semmejt diġà. U darba minnhom marret il-Knisja ta' San Dominku, għax faċċata, u ġiet għall-ħajra li ssir soru. U marret tgħid li tziju tagħha lil Dunanġ, għaltlu nixtieq insir soru. Alla senna ftit, alla qabel ma tiddeċidi. Alla jemorru nkellmu l-Dun George. Li kien il-ħamrun, għas-sorijiet il-ħamrun. U Dunanġ ħal l-ommi, marru l-ħamrun, ħabtu il-bib isfel, ġiet is-soru, alla jgħid il-Dun George li għaw Dunanġ li xtieq ikellmu. U dis-soru telet fuq. Għaltlu Dun George, għaltlu hemm Dun Pauli u xi ħaġa, another name. Qed ixtieq ikellmek hemm isfel. U da Dun George lil-sor għalla le. Għalla Dunanġ hemm isfel, għavolja ma kienx jaf li ħajmur ikellmu, eċetera, eċetera. Kien magħruf hekk li kellu din dat-tip ta' intuizzjoni. Kien hemm ħafna affarijiet seta' sort of in a way being in two places at the same time and things like that, ġifieri. There's record of him being at two places. I think so, from memory. Anyway. U da, is-soru niżlet, għaltlu inti Dun Pawl għal-lejn, Dunanġ, għalla mela jitla. U telu ikellmuh. Kellmu l-Dun George, ma spiegatlu, għalla binti, għalla mur itlob l-Madonna 3 ġimgħat. U wara 3 ġimgħat erġej hawnhekk u ngħidlek x'għandek tagħmel. U l-mamma marret ma' tziju lura jitolbu 3 ġimgħat u wara 3 ġimgħat reġgħu marru lura għal Dun George. U Dun George lill-mamma qalla le. Alla inti ma tistax issir soru. Alla x'permezz tiegħek għandhom isiru affarijiet sbieħ. Issa mamma dejjem kienet a simple woman, ġifieri qatt ma kienet ħlif liftejn il-papa fil-politika ovvjament u dana. It is quite possible għallajk għax minn permess tal-mamma jien kelli nkun il-persuna li nippreservaħ. L-isbuħija u għenti u li nejn nimxi nejn ħafna fil-proċess għax jiena wara li għamilt il-proċess kollu ta' San George. Parti waħda mill-lingwanti li kelli biex nippreservaħ. Għattajta biċċizzar ħafna u tajta lil-ħafna nies biex jgħinhom. Niftakar l-ewwel każ kont qiegħed id-depo tal-pulizija ġiet ċemplu li minn isfel hemm is-security qalu li hawn xi ħadd irid żewġ nisa jridu jkellmuk. U jiena normalment meta jkun hemm nisa nitlob pulizija mara tiġi fl-uffiċċju tiegħi biex ma nkunx ma' żewġ nisa waħdi. U ġiet daw iż-żewġ nisa għalt li għandi, waħda minnhom għalt li għandi t-tifel għandu brain tumor, għalt li għandu 4 snin, għallu li mux se jsalva, tini relikwa ta' Dun George biex kien għadu jisir beatu, ma kienx għadu għaddis. Tini relikwa ta' Dun George biex forsi jenni. Għettila, kelli inkwanta dak il-ħin ġiti frasi li nqattaħa biċċiet, tajta biċċa zejra minna, għamiltila ġo tubu b'daqxejn b'spjegazzjoni, tubu s-siġillat, u tajtula. U din l-mara miskina għaltli, di biss. Għettela sinjura, it-tubu u l-ingwanta miex se tfejjaqlek li t-tifel, titkun il-fidi tiegħek li Dun George jista' jfejjaqa u titlob biex jgħinha. U aċċettat. Mbagħad tieni waħda mbagħad qalt li x'għandi tiket li tlaq il-barra. Kien hemm xi stejjer fejn din ir-relikwa. Sa ngħidlek. Mela jgħaddi żmien. Dun George ġie kanonizzat. Issir l-ewwel parroċċa fis-Swatar. Għadu nur Dun George, San George Preka.
U l-kappillan ta' dak iż-żmien, Father Gordon Refalo, kien talabni biex nagħmel PowerPoint presentation lill-parroċċjani kollha dwar l-eżumazzjonijiet li għamilt fuq San George Preka. Xien għamilt 5 eżumazzjonijiet fuq San George Preka. U kien hemm is-sala isfel fil-basement u għamilt il-preżentazzjoni mbagħad wara għamel daqsxejn bibita żgħira għall-membri. U kien ġie l-Arċisqof Merċija. Fil qed nitkellmu minn 2001 meta sar beatu, sa 2000 at least 2008 meta saret il-parroċċa. Qed nitkellem għan nies hemmhekk, ġiet waħda mara, qalt li Dottor Abela Medici. Qalt li ma tiftakarniex, qed le sinjura ma niftakrekx. Qalt li dak it-tifel li tlabtek biex tinir li ħalli fiq. Tila li ġejt id-depo qed iva, niftakar issa. Qalt li dan it-tifel ara. Qalt li llum kompletament infejjaq. Tifel li twal minni kien. Qed tila sinjura mhux li tgħid, ibgħat idejn l-Arċisqof qed tilgħid il-Arċisqof. That is not my department. Però ħadd gost li rajta qalt li hekk. Inti temmen bisħieħ fil-dużija ta' San George Preka. Yes, ħanitlek nispjegalek oħrajn. Mela kont qiegħed meeting il-kapwa, sewa, il-hotel, mhux il-Victoria Hotel, fil-meeting room hemmhekk. Konna qed niddiskutu proġetti kbar għall-pajjiż. U kien hemm perit Awstrijak fil-meeting. Mela fl-ofsinar konna waqfu l-meeting jew is-sija biex imorru niklu mbagħad nerġgħu nkomplu. Mela one day f'dal proċess mort niftaħ il-meeting jien għax I was chairing. Qedtilhom fejn hu l-Peter, minn għalija Peter kien ismu, il-perit. Peter ta' attakk kbir bil-lejl, ħaduh l-isptar malajl il-kapwa stess, and he's going to be operated at 11 o'clock. Bil-11 ta' fil-ħodu ħajoperaħ. Għettilhom mela qabel ma jibda l-meeting, ħammur nittawallu waħda malajl. Mort ittawatlu ftit, għetlu Peter, x'inqala x'għandek? Għalli għandi muġuħ, I'm going to, ħajġi s-surgeon ħajoperani, it's a very serious operation, ħajoperani fil-11. Għetlu Peter, nitlob għalik, għetlu ħantik relikwa żgħira ta' San George Preka, kont inżomm daw it-tubi fil-buta just in case. Għetlu ħażomma, għetlu ma nafx inti jekk kuntix Catholic, whatever, għetlu però itolbu u jgħinek. U tajtilu di relikwa. U tlaqt mort inkompli xogħol mbagħad il-meeting. Mela nuqqaf il-meeting fil-sija ta' wara f'sinar. Nfetħu l-bibien tal-meeting room fil-kapwa taf li jkun hemm dawk il-bibien hemm ġiet li jagħmlu meeting rooms waħedhom, ġiet li jkollhom dividers. Yes. Sewwa, infetħu d-dividers, infetħu l-meeting rooms. U nara ta' Peter għaddej. Tlu Peter. Għalli, ma li tlaqt inti. Ġie l-professur biex jagħmel l-aħħar visit. Qabel ma joperani, għalli, b'daqqa waħda ma ħassejx u ġie ħiżjed, and I'm free, I'm clear. Kien ħajġi operadda. Qed nara ħaddej fil-passaġġ fl-ofsinhar, fis-sija. U x'tagħmel minna ġifieri mirakli inti għalik dawn huma mirakli. Għalija unexplainable, let's put it this way. Affarijiet li traxxendu n-natura kif nafu aħna. Certainly, ma konx qed nippretendi li minn ħajja opera f'daqqa waħda sibu għaddej. Bħala xjentist taħseb li jekk infittxu biżejjed fl-aħħar nifmu x'inhu jiġri kif qed ikollna daw ir-riżultati mhux mistennija. Mhux qed ngħidlek li ġifieri qed tinbaqabsu jew xi ħaġa li hemm xi ħaġa fin-natura. Let me explain one other case, ma nibqax sejris jien. Apparti mill-każ li parti mill-lingwanta li użajt waħda minnhom ġiet immotija lil dak it-tifel iż-żgħir li kellu baby ta' ftit xhur li kellu bżonn liver transplant u ħaduh l-Ingilterra biex jagħmlu bħala għal donation, sabu li ma qablitx, reġgħu ġabuh lura Malta. Kif kien Malta t-tieni darba poġġew l-lingwan ta' ħdejn l-imħadda tiegħu. Wara xi xahar reġgħu ħaduh l-Ingilterra x'sabu donor ġdid, ximmar biex joperawh. Sabu li il-liver kien clear,
ma kienx hemm għalfejn joperaw u il-kirurgu kien Indjan, laqas biss jiġifieri Hindu, laqas biss kien Kattolku jew Kristjan. Fil-fatt tela jixed fil-Vatikan biex to establish li dik kienet għalih unexplainable sowa u permess tagħha sar it-tieni miraklu. Mela dawk huma the established ones. Però kenni każ ieħor partikolari fejn kelli wieħed koppja Ingliża. Dan mill-kuntatt miegħu għax kont nixtri l-kartolini minn għandu permezz tal-eBay. Daw kollha ta' San George. Ta' San George. U ġilu ġi Malta darba minnhom u għalli ħadna gosta u Malta, il-mara tiegħu qalt li ħadna gost din għax qatt indawwarhom eċetera, qalt li issa ħajkolli mmur l-Ingilterra u ħajkolli nieħu deċiżjoni qawwija ħafna qalt li għandi hija qiegħed in intensive care, qiegħed on a life support system, jekk jitfulu l-magna for more than 2 minutes, he will be dead. Għalli u talbuni t-tobba ma jistax jibqgħu iħallu iżjed fuq life support. Allora xin niġi lura ma l-Ingilterra irrid niddeċidi jekk nitfux il-magna jew le. L-istess għettila min ma nafx hekk intix Kattolka, kull meta jiġu d-dar kont nagħtuhom jieklu. Aħna konna nroddu s-salib waqt l-ikel u dan qatt ma kienu jroddu s-salib magħna, ġifieri definitely ma kienux Kattolċi, so għalhekk practicing. Tajta di relik u bdiet tibki di il-mara thank you very much għalt li qed il-appoġġi ħdejn l-imħadda tiegħu. Daħaduha, poġġew ħdejn l-imħadda tiegħu. Shortly afterwards, da minn 2 minutes beda joqgħod without life support for 10 minutes, ftit wara for more than 10 minutes, li t-tobba ddeċidew li ma jistgħux issa jitfu għal-magna. To cut a long story short, għamlu 6 xhur u da ħareġ mill-isptar. What is interesting, poġġew f'home għax hu kien diġà disabled, what is interesting li da kif qabel ma ġralu l-inċident kien għamel testament li he does not want any Christian burial. Ma kienx jemmen f'xejn. Wara ġralu li ġralu, din ir-relikwa li tajtu, by the way, l-ewwel relikwa li tajtu, kitib li dana Peter, għalli isma għalli tobba, emmek qed jaħsbu li isma din xi ħaġa seta kella ma jistgħux jifhmu kif dana qed ifiqek. Għalli xi ħadd mit-tobba sera ilu. Għalli tista' tibgħat li oħra please. U batlu 2. Waħda lilu lill-pazjent u waħda lilhom. Għax l-sala tal-abni tfisser li qed jibda jemmen ukoll. All right? Il-waħda li tajta lill-pazjent, dal-pazjent xinħareġ mill-isptar u ħadu f'home, dil-relikwa dejjem qatt ma telqa' minn idejh. Avolja hu kien an atheist, ma kienx jemmen b'xejn, ma ftik ir-relikwa kien jemmen għax salvatu. Babbaqa ma jemmenx jew fir-relikwa qed jemmen u mbagħad daħal fil. Naħseb li daħal, però ma bqajx iżomm kuntant dan ġifieri. Mela tlaqna.